Minsit sit abbandonat għal zona ta' rekreazzjoni. Dan u l-post maruf bħala l-bosk tal-imtarfa li b'investiment ta' 28, madwar 280.000 euro ġim ibdul f'ċentru rekreattiv għal familji tal-imtarfa u tal-madwar. Ix-xoliet fil-bosk bdew madwar sena ilu u laħ u l-ofol taħħom tull il-jum tal-ħatma tal-proġett ġi inaugurat mis segretari parlamentari Ian Borċu Stefan Bontempo u sindku tal-imtarfa Daniel Jonathard. F'kommenti ma' One News is-sint fakkar kif wara l-Librerija Publika u l-Bandli dan kien it-tilet proġett inawgurat mill kunsill f'din il-Leġislatura. Proġetti li fikli mu jkompli pil-kwalità tal-ħajja tal-residenti. Dan il-bos li nistaw najdu li użona ta' rekreazzjoni b'differenza. Mux bissa li se bħala post ta' mistrija f'ambjent mill-aktar naturali u seren, iżda li se jafri u koll l-esperienzu dokattiva li l Fil-fat madwarna minna diversi tabelli informativi u farajna u kol ktejjeb bit-tema mixja fil-bosta li mtarfa li għad jaktar tarif dwar il-flora il u l-fauna li nsibu dan il-post. Iżda fuq kollo xalija il ofol ta' dan il-proġett jibqa l-fat li minn post li kien prattikament mitluq il lum għanna zona ta' rekreazzjoni li għacessibli ja għal kolħat inklus anki persuni b-dizabilita. Fost uħrajni xolijiet kofinanzjati mil Fond Ewropew l izvilup rurali inkludew it-pogġija ta' decking artificiali u l-installazzjoni ta' diversi mwejet tal piknik u bankijiet. Lillin minnek l-espert ambientali u konsulent tal-Kunsil, Alfred Baldacchino, fisser kif il-proġett komplaj saħħa il-valur naturali tal-bosk. Fost il-pjanti u siġar maltin, għawħu tilli u ma kem xejrar il-lum, nsibu per eżempju il-siġra ta' zdarun, għaw il-ġenista safra, għaw koll id deru u l-laternu, għaw koll il-lidna, u għanna u koll pjanti il-li ma kienu xaw bħal-buzbis u li dawnu ma kolla. Pjanti li jatteraw u ċertan setti, illi appart li seppu l-postu kol joffru iktar opportunità ta' edukazzjoni fuq l-biodiversita' maldija. Il-bosk tal-imtarfa li jumasses b-kameras ta' s-sigurta' sejkum kummiftuħ kull-jum il-ħdutu u l-festi pubbliċi.